Kif jgħid il-Malti, l-ewwel jaqlaħħa u s-settur kulturali. Kliem il-Ministru tal-Kultura u Imbonnici kliem li żgur mhux forsi hu minnu hekk kif is-settur tiegħu kompletament intesa' fil-budget 2023. Bil-fondi allokati għalih naqsu drastikament meta komparati fl-aħħar snin. Manet News u Imbonnici rikonoxxa l-fatt ta' dan it-tnaqqis iżda qal li se jkun qed iqassam il-fondi li għandu bil-mod tiegħu biex ma jinsa l-irħadd. Għalkemm il-villaġġ tal-Karnival għal darb'oħra osfor mid-diskors tal-budget. Weda li l-Gvern tal-Labour sajlu jagħmel is-snin. Weda li l-fondi għalija għadu lanqas biss applikalihom. Dan il-proġett ħankunu qed napplikaw għalih bil-pakkett ta' fondi Ewropej il-ġdid. Fil-fatt il-pakkett ta' fondi Ewropej l-antik kif tafu għalaq u issem il-pakkett ta' fondi Ewropej il-ġdid u aħna se nkunu qed napplikaw biex niksbu fondi Ewropej għal dan il-proġett. U mhux tal-li qasat għandu l-fondi meħtieġa tal-li għadu qed jistenna biex joħorġu l-permessi. Skont l-eżitu ta' dik l-applikazzjoni it-triq l-qudiem għal dan il-proġett. Net News taqsaw wkoll rigward l-iskandlu ta' fastidju sesswali li soffriet issa ex impjegata mal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali bil-Ministru jisħaq li ma kellux idea ta' dan il-każ qabel l-impjegata kellha tirriżenja. U l-fatt li damet ħafna tirrapportaw ma sar xejn dwar dan ma sar xejn ġifieri da mhux xhur sakemm seħħ xi ħaġa. Jiena nerġa' ngħid li fil-mument li sirna nafu permezz tal-ittra ta' riżenja li kien hemm allegazzjoni ta' fastidju sesswali bil-miktub mill-ewwel ittieħdu l-proċeduri. Dan minkejja li fl-ittra indirizzata mill-vittma lil kap eżekuttiv tal-orkestra Sigmund Mifsud għaltlu iswed fuq l-abjad li kelmitu tul dawn is-snin dwar dan kollu. Fatt li jindika li min imexxi qatt m'għamel xejn dwar dan il-każ qabel ma l-vittma kellha tiġi kważi sfurzata titlaq mix-xogħol li kienet tant tħobb biex iġġib saħħitha u dinjità tagħha l-ewwel. Intant minkejja li fil-baġit ġie mħabbar li l-PBS se jingħata miljuni ta' euro biex jagħtu prodott tal-aqwa kwalità, diversi familji limentaw għal kwalità ta' servizz li qed jingħataw bi kritika diretta lejn il-programm il-ġodda b'teknoloġija ġdida li għall-Ministru dawn jitru li ma kinux daqstant ta' problema hekk kif sostna li jinsab sodisfatt fejn fi kliemu il-problemi jinsabu warajna.